Il-Partit Nazzjonalista ma jagħmel l-ebda referenza għad-delizzji tradizzjonali tal-kaċċa u l-insib f'pajjiżna, kif ikkonfermat ukoll miċ-chatbot uffiċjali tiegħu li jgħid li m'hemmx informazzjoni f'dan ir-rigward. Minflok l-unika referenza li jista' jkollha rabta ma' dan tinstab fil-fulija dwar l-ambjent, fil-miżura 39. Din tispeċifika li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern waqqaf sezzjoni speċjalizzata fih dan il-korp tal-Pulizija ffukata fuq l-animal welfare li tuża b'mod effettiv il-mezzi disponibbli għall-infurzar tal-liġi, inkluż f'każi ta' abbuż fuq l-annimali u fil-protezzjoni ta' speċi protetti u endemiċi. Fi kliem sempliċi jfisser li l-Partit Nazzjonalista, magħruf għal wedju l-qerq mal-kaċċaturi u n-nassaba fil-passat, lest jattakka tali delizzji li hu magħruf li jiġu prattikati minn eluf ta' dilettanti lokali. Dan bil-maqlub il-Partit Laburista fil-manifesti int Malta qed jagħti garanzija li kif għamel fl-aħħar snin ikompli jiddefendi d-derogi permessi mid-direttivi Ewropej biex jiġu salvagwardjati dawn il-prattiċi. Dan fil-waqt li jżid li jibqa' jaħdem mal-komunità tal-kaċċaturi u n-nassaba fuq proġetti ta' restawr ambjentali li jappoġġjaw speċi selvaġġi lokali. Gvern Laburista li bil-fatti jemmen li l-ġenerazzjonijiet futuri għandu jkollhom id-dritt u l-opportunità li jippratikaw attivitajiet rurali b'mod responsabbli u sostenibbli, mhux bisrat li l-kaċċaturi u n-nassaba dak l-insterqilhom minn amministrazzjoni nazzjonalista, iżda wkoll tal-appoġġ sieħ tiegħu fi proġetti ta' tnissil tal-gamim biex imbagħad jinħelsu fis-selvaġġ. Il-Partit Laburista u r-rappreżentanti tagħhom ilhom is-snin jiddefendu tali prattiċi, anke quddiem it-tixwix internazzjonali u l-insistenza mal-istituzzjonijiet Ewropej mill-esponenti nazzjonalisti li jdeskrivu lil kaċċaturi bħala barbari bis-senter u dawn id-delizzji qishom l-ilbis tal-onnella u allura għadda żmienhom. Dan hu koerenti mal-fatt li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien ta' garanzija qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2003 li dawn id-delizzji jibqgħu jiġu prattikati iżda kif inhu magħruf minn kulħadd kienet storja kompletament bil-maqlub wara.